Fis-santwarju tal-Ħniena Divina fin-Naxxar ingħatat l-aħħar tislima lil Nicolette Girxi, l-vittma tat-tielet qtil li seħħ f'pajjiżna din is-sena. Il-mara Maltija ta' 48 sena nqatlet nhar it-tnejn li għadda f'appartament fis-Swatar mill-eks sieħeb tagħha l-Irlandiż Edward William Johnston ta' 50 sena. Il-Knisja kienet ippakjata bi qraba u ħbieb li kienu jafu mill-qrib lill-vittma. L-allegat aggressur kien spiċċa nqatel wara li ma rridx iċedi u jitlaq minn idu dik li deret arma tan-nar waqt li għeddet u prova jaggredixxi lill-uffiċjali li ċirkundawh. Kif żvelat minn One News, garax komuni fil-blokka ta' appartamenti fi triq Maestro Giuseppe Busuttil fi Swatar fejn inqatlet Girxi seta' kien il-post fejn l-eks sieħeb tagħha inħeba ftit qabel u qatt jistennija tasal. Ftit tal-jemilu l-awtopsja uriet ukoll kif il-vittma inqatlet b'diversi daqqiet ta' sikkina fonqa. Sa dan it-tant l-aħbar tal-qtil ta' Nicolette Girxi ġibdet l-attenzjoni tal-medja internazzjonali fosthom dik Irlandiża li rrappurtat il-każ fid-dettall fl-aħħar jiem. Fl-aħħar snin, anke permezz ta' profili folots fuq il-medja soċjali, l-allegat aggressur kien daħal fis-suq tal-bejħ tal-isma online. Profili simili kienu ntużaw ukoll biex jiffastidjaw lill-istess vittma Maltija tant li kienet irrappurtathom ma' taqsima tal-vjolenza domestika lokali iżda xtaqet li ma jitkomplix il-proċess fil-każ.